Il-weda ewlenija ta' Lorenz Gonzi fil-qasam tal-enerġija hija li bih mill-ġdid bħala Prim Ministru it-tariffi tad-dawl jorħsu biss bejn l-10 ta' bil-lejl u s-6 ta' filgħodu. Il-Prim Ministru ħaddin il-weda minn rapport li kien sar għall-Gvern tiegħu lejn tmiem l-2011 mill-kumpanija tal-awdituri KPMG. Dan l-istess rapport iżda jgħid li l-Gvern biex fl-istess ħin li jdaħħal tariffi tad-dawl irħas għal bil-lejl għandu jgħoddi tariffi għal matul il-jum. Ir-rapport li għandu l-Prim Ministru jgħid li żieda fit-tariffi ta' matul il-jum għandha tkun ta' 12% għal kontijiet mhux residenzjali u 21% għal kontijiet residenzjali. Lejliet l-elezzjoni ġenerali, Lorenz Gonzi iżda qed isemmi biss dwar waħda miż-żewġ proposti li saru mill-KPMG. Fuq din il-bażi, The Sunday Times talbet lill Ministru Tonio Fenech jgħid jekk il-Partit Nazzjonalista jżid it-tariffi tad-dawl matul il-jum jekk jerġa' jkun fil-Gvern. Min-naħa tiegħu iżda l-Ministru Fenech ma rridx jintrabat li bi gvern ieħor immexxi minn Lorenz Gonzi ma jkunx hemm żieda fil-kontijiet tad-dawl fil-ħinijiet ta' matul il-jum. Bil-kontra weġeb biss lil mistoqsijiet dwar kif se jkunu fil-futur it-tariffi tad-dawl huma biss mistoqsijiet ipotetiċi. Fil-jiem li għaddew il-mexxej Laburista staqsa l-bosta drabi lill Prim Ministru Lorenz Gonzi jekk kienx ippubblika r-rapport kollu li kellha l-Ene Malta dwar il-qasam tal-enerġija. Waqt li għall-bidu Lorenz Gonzi kien ikkonferma li r-rapporti kollha kienu ġew ippubblikati, fil-jiem ta' wara iżda kienu ħarġu żewġ rapporti li qatt ma kienu ġew ippubblikati qabel. Madankollu r-rapport tal-KPMG li d-dettalji minnu kienu ppubblikati minn The Sunday Times baqa' qatt ma sar pubbliku mill-Gvern. KPMG, il-kumpanija tal-awdituri li qalet lill-Gvern biex fl-istess ħin li jdaħħal tariffi jilħas mal-lejl għandu jżid it-tariffi tad-dawl matul il-jum, hija l-istess kumpanija li aktar kmieni matul il-kampanji elettorali tqabdet ukoll mill-Gvern biex tagħmel rapport ieħor biex fuq il-bażi tiegħu il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jattakka l-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista.